l-Orkestra Filarmonika ta' Malta l-MPO neddiet il-programm tagħha għas-sena 2026-2027 f'konferenza tal-aħbarijiet organizzata mill-Ministeru responsabbli mill-Kultura fil-Palazz tal-Gran Mastru il-Belt. Il-kap eżekuttiv tal-MPO Vanessa Manġon qalet li dak li qed jiġi ppreżentat hu programm klassiku u kolorit li jirrifletti l-viżjoni tal-MPO favur l-eċċellenza artistika, l-internazzjonalizzazzjoni u tkabbir tal-udjenzi. Innotat li apparti diversi kollaborazzjonijiet ma' entitajiet u artisti lokali fix-xhur li ġejjin se jingħaqdu mal-MPO anki solisti ta' fama internazzjonali. Biss ħajkonna l-Freddie Kempf li huwa pjanist famuż immens, ħajkonna lil Pagano għadu kif rebaħ il-Queen Elizabeth II Award u ħajkun qed idoq mal-orkestra daw kollha nies li jġibulna onur. Il-mużiċist fl-MPO Christopher Spiteri għal Mativjem News li dak imħejji għas-sena li ġejja u programm varjat ħafna. Se nkunu tindoqqu repertorju interessanti u fl-istess ħin impenjattiv ta' kompożituri magħrufin ħafna bħal Mahler, Bruckner u anke Beethoven. Il-Ministru għall-Kultura Melkin Pola Ġuż Galja ta' kelma lill-Gvern sa jkompli jgħin bisħieħ biex jara li l-MPO tibqa' żomm il-livelli għandha li qal u diġà għoli sabiex tkompli tkun relevanti għas-soċjetà mingħajr ma titlef l-eruq importanti tagħha. Irrimarka li l-kultura iparti mill-kwalità tal-ħajja u li l-mużika tista' sservi ta' mediċina tal-moħħ. L-Istaġun Sinfoniku tal-MPO sa jibda f'Settembru li ġej u jibqa' dej sa Lulju tas-sena d-dieħla. Intant l-MPO żvelat ukoll il-website il-ġdida tagħha li ntqal tagħmilha ħfef għall-pubbliku biex isir jaf aktar dwar l-attivitajiet tal-orkestra u kif ukoll tagħti importanza akbar lill-arkivju tal-MPO.